Għandna gżejjer sbieħ li maħloqnihom x'aħna. Għandna komunità sabiħa li llum gburija li hija sovrana u awtonoma. Jalla l-għoża ta' dawn is-seba' prinċipji li semma l-Papa Franġisku tgħinna nippromuovu il-fejqan personali u tat-tessut soċjali tagħna. B'hekk tassew inkunu qegħdin nagħtu ġieħ lil din l-art ħelwa, l-Omm li tatna isimha. Ex-qar l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna fil-quddiesa ta' jum il-Festa tal-Indipendenza fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, fejn fost l-oħrajn għamel referenza s-seba' prinċipji li semma l-Papa Franġisku fl-aħħar jiem. Is-solidarjetà f'dan il-kuntest konkret tal-pandemija tfisser ukoll li nogħżu lil xulxin billi nieħdu ħsieb xulxin waqt li nirrispettaw l-indikazzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa. Dawn l-indikazzjonijiet jitolbu minna sagrifiċċju. Imma r-rispett tagħna ta' dawn l-indikazzjonijiet huwa wkoll mezz konkret ta' solidarjetà bejnietna. U appella lil mexxejja politiċi ta' pajjiżna biex jgħozzu aktar ir-responsabbiltà fil-ħidma tagħhom li jfittxu l-ġid komuni u jkunu kontabbli fix-xogħol li jagħmlu. Għal din il-quddiesa attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Vella, kif ukoll il-Prim Ministru, l-Speaker, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, il-membri tal-Ġudikatura u membri mill-Korp Diplomatiku. Intant qabel il-quddiesa pontifikali bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet fit-toroq tal-Kapitali saret il-parata mill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta.